Il-Ministru Ostingat li huwa responsabbli mill-infrastruttura tefa' ħtija tal-inċidenti li seħħew fil-proġett ta' Bormla fuq l-Awtorità s-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol, l-OHSA. Min-naħa tagħha l-OHSA qalet li l-Gvern bħala l-klijent tal-proġett ta' Baġir numru 1 huwa responsabbli biex ix-xogħol jimxi bl-inqas riskji possibbli. Fis-qarrija deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia qal li l-Partit Laburista ilqu x-xhur li ġibet l-attenzjoni tal-Gvern dwar l-operat ta' din l-awtorità li spiċċat topera b'6 persuni biss fl-on-site inspections. Dan in-nuqqas saħansitra jikkonferma rapport li kien diskuss fil-Parlament u li dwar l-operat tal-OHSA jgħid li minħabba li n-numru ta' uffiċjali huwa limitat, l-awtorità jkollha tagħmel kampanji ta' spezzjoni li jkunu ffukati fuq kwistjonijiet speċifiċi. Inutili il-Ministru Ostingat jitfa' l-ballun fejn jgħid mhix responsabilità tiegħu. Imma hija responsabilità nazzjonali. Il-sigurtà fuq ix-xogħol li taqa' taħt awtorità taqa' taħt Ministru li huwa Ministru Kassar u allura il-Ministru Kassar, il-Ministru Gatt, il-Gonzi, huwa kollettivament il-Gvern responsabbli u għalhekk hija kundannabbli li l-Gvern jipprova jfarfar minn inċidenti fejn qed iweġġgħu anke l-Maltin. L-Awtorità s-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol qalet li saret taf dwar dawn l-inċidenti li fihom weġġgħu żewġ persuni minn fuq One News u kien wara li ħadet il-miżuri neċessarji.